Tal-mistħija, il-Gvern qed ikaxkar saqajh fejn għandu x'jaqsam investiment fil-ġudikatura. Sostna dan l-imħallef Francesco De Pasquale kif kritika b'mod sever lill-Gvern wara li sa issa qed jonqos milli jipprovdi riżorsi neċessarji sabiex il-ġudikatura taħdem b'mod effettiv u twassal għal ġustizzja fi żmien raġonevoli. Dan saħħu waqt li kienet iwassal sentenza wara dowmin deskritt minnu bħala tal-mistħija f'każ partikolari fejn kumpanija Taljana illi fallit kellha tagħti 100,000 euro lill-kumpanija Maltija. Il-qorti sabet li l-kumpanija Maltija sofriet ksur ta' drittijiet tagħha wara li damet xejn inqas minn 5 snin sabiex jinstema l-appell. Il-qorti saħqet illi dan id-dowmin ma kienx għal kollox xtor tal-qorti infisa iżda minħabba l-fatt li l-Gvern għadu qed ikaxkar saqajh biex jinvesti b'mod sħiħ fil-ġudikatura. Ġi spjegati li fil-waqt li fl-aħħar snin il-każi fil-qorti żdiedu drastikament, din iż-żieda qatt ma kienet riflessa f'investiment adegwat. U fil-waqt li ċ-ċittadini qed jistennew servizz serju, hekk ukoll il-qrati qed jistennew investiment mill-Gvern sabiex jipprovdi l-għodot u r-riżorsi neċessarji. L-imħallef Francesco De Pasquale sostna li sal-lum in-numru ta' maġistrati u imħalfin huma ħafna inqas minn kull stat membru Ewropew, bin-numru ta' impjegati dejjem jonqsu minflok jiżdiedu ta' minħabba l-fatt fost oħrajn tal-pagi li huma baxxi. Huwa kompla jinsisti li fil-waqt li l-qrati huma il-lok fejn issir il-ġustizzja huma severament ikkondizzjonati minn nuqqas ta' investiment illi il-Gvern biss jista' joffri. Bil-imħallef De Pasquale jgħid illi huwa ugwalment tal-mistħija li ċertu avukati jieħdu vantaġġ minn dan in-nuqqas ta' investiment sabiex jiffavorixxu lill-klijenti tagħhom. Dan kollu fid-dawl tal-fatt li fl-aħħar ġimgħat il-Prim Ministru Robert Abela kontinwament attakka lill-ġudikatura. Fost oħrajn lill-Maġistrat Marcen Farrugia brabta mal-inkjesta maġisterjali tal-mewt ta' Jean Paul Sofia. Sallum, Robert Abela għadu qed jinsisti illi ma jridx jiftaħ inkjesta pubblika indipendenti brabta ma' dan il-każ, minkejja l-appelli tal-esperti tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll tal-qraba tal-istess żagħżugħ.